Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik isma talb tana, Ġesu, twilet għalina ret ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, arisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irrieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik isma talb tana, Ġesu li twilet għalina ret ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, arisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irrieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li tfiret għalina u li tikun bniedem bħalna. Ġesu tiegħi, aħfrilna d-domitna, għarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħbina tiegħek. Nikkonsidraw it-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw ir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw il-ħames misteru tal-ferħ, meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, uri li inti omma, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tikun riden bħalna. O Ġesu tiegħi, għaffrinna d-nubitna, għarisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħmina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħmina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik ilek ngħidu għaliex aħna abtulufnati u li teva, lilek nitnejlu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet tal-mod. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħmina. Urina wara dan it-tulufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema għal bżonnijiet tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema ekda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Verġni qabel it-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Verġni fit-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Verġni wara t-twelid. Umma Taqbalina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija. Imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isa Marija Umma Taqbalina Mitindin, Is-Sawsissija tan-nar tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. San Giuseppe, itlob għalina, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistriħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu Qaddis Alla, Trinità Qaddisa Alla wieħed, Imqazza Marija, Imqazza Omm Alla, Imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja Talla, Om tal-ħnina, Om mit-tama, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om u xebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rab tal-ġdida, bieb ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġli, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju Mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Itlob għalina Qaddis Omm Alla biex ikun jistaqilna dak ma' Kristu. Nitolbu. O mulej, li mis-santwarju ta' Pinu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija lil Karni Grima u lil Franġisk Portelli, bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mtella s-sema, xerret għad kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u tajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek, nitalmu inħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna, sakemm jum wieħed għad niġu ngawduk fil-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu flimkien it-tlet Ave Marijiet li talbet Marija lil Karni Grima f'ġieħi 3 ijiem li damet fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
kaparina nitubik, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla, kaparina nitubik, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla, kaparina nitubik, issa fissija tal-mewtana. O Marija, li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Għanna grazzja noħorġu minna l-artija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Madonna